hija dejjem kienet tgħid is-sorijiet minn darba smajta tgħidilhom, we are not social workers, but we are contemplatives in action. Aħna maħniex social workers, mhux għax is-social work mhux nobli u sabiħ, imma x'il-vokazzjoni tagħna hija li nkunu kontemplattivi fl-azzjoni. U kontemplattivi fl-azzjoni xi tfisser? Kontemplattivi fl-azzjoni tfisser illi dak li qed tagħmlu bħala riżultat u faqda sħiħa ta' viżjoni. Li inti qed tara, mhux qed tagħmel, imma qed tara. U x'qed tara? Qed tara l-persuna. Qed tara lil Alla fil-persuna. Allura mhux qed nara il-ġerħa ta' dak il-marid, imma qed nara ir-ruħ ta' dak il-marid, il-persuna ta' dak il-marid. U dak il-marid mhuwiex ġerħa, dak il-marid għandu ġerħa. Issa dik il-ġerħa kif se tagħmlu bniedem isbaħ? Billi nimpoġġi l-imħabba fiha. U dik li kienet tgħid illi seeing Jesus in the poor. Għaliex mingħajr is-seeing l-action tkun attivizmu. Aw ħafna trade unions jaħdmu biex iżidu l-pagi, ħaġa sabiħa u drittijiet tal-ħaddiema, imma kemm ir-realtà illi anka fit-trade unions, anka fil-politika, naraw aħna il-proġett li nżidu l-pagi jew li nġibu hekk u ninsew in-nies. Għax nitilfu l-viżjoni. Maħniex kontemplattivi, għalhekk dik id-differenza bejn il-kontemplattiv u l-materjalist. Infatti, marriċ noqgħod nparla ħafna, imma għalhekk ħafna mill-politika ma twassal imkien. Għax m'hemmx viżjoni umana ta' veru, m'hemmx kontemplazzjoni, imma hemm irridu ntellgħu l-standard of living. Dak l-objective li tfisser iktar affarijiet. Issa li biex jkollna iktar affarijiet, iktar qed nitkissru bħala nies, dik għal insewa aqqas narawha. Għax m'hemmx viżjoni. Mentri Madre Teresa din hija l-profezija tagħha s-soċjetà moderna u s-soċjetà umana u dan hu l-Vanġelu. Tara l-Alla f'ħuk. Tara l-Alla f'ħuk mhix xi devozzjoni, mhix xi ħaġa hekk ta' pjetà hekk ta' minnu tifel tajjeb, imma tara l-Alla f'ħuk, jiġifieri illi qatt ma tinsa li dak ħuk. Mela mhux kemm se nagħmellek affarijiet, imma kemm se nkun ħuk, għalhekk tagħmel affarijiet żgħar dika nara karatteristika profondissima ta' Madre Teresa. U meta inti tara lil ħuk u tżomm il-viżjoni u tara lil Ġesu fil-fqir, hija l-istess ħaġa, għax tara lil Ġesu tfisser illi tilbes in-nuċċali tal-imħabba u l-imħabba tal-Alla. Dik tfisser tara l-Kristu. Mhux noqogħdu nimmaġinaw in-nies kollha bil-leħja bħal Ġesu. Imma li tħares leh bl-istess għajnejn ta' mħabba li Alla ħares il-missier tiegħu meta qal dan hu ibni il-Aziz fih insib il-għaxqa tiegħi.
u l-iktar bniedem maffeċ jekk xi ħadd iħares lih u jara fih għaxqa, dak it-taffiċ ma jibqax distruttiv. Imma jista' jsir taffiċ li jkabbru u jsebbaħ in-nobbiltà ta' dak ir-raġel, ta' dak il-bniedem. Għax hija l-imħabba li tagħti n-nobbiltà, mhux il-kumdità.